Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Ara fejnom, hello tfal! Ħanara daqsxejn, ħarsu ftit lejja. Ħanara nindunax kif qed tħossukom illum. Jiena naħseb li qed tħossukom kuntenti. Anki jintafux kuntenta bħal Zizi. Isma', għandi bżonkom tgħinuni daqsxejn. Araw ftit, nixtieq niskopri x'inhuma l-emozzjonijiet tal-ħbib tagħna u naqadhom mal-kliem illi qed jidher ferħ, dwejjaq jew rabja. Il-ferħ huwa xi nħossu meta nkunu ferħanin. Dwejjaq huwa xi nħossu meta nkunu mdejqin. U r-rabja huwa xi nħossu meta nkunu rrabjati. X'taħsbu li Kika hija ferħana, imdejqa jew irrabjata? Isaħsbu ftit, għandha għajnejha l-isfel u mhix titbissem. Sewwa qed tgħidli Kika hija mdejqa, miskina Kika, ħjar naraw kif se nferħuha ftit. U mbagħad hemm Tetu. Tetu x'qed iħoss? Ferħ jew rabja? Proset! Tetu jidher irrabjat il-laħwa qed ibeżżani ta' isa Tetu nifsil ġewwa u nifsil barra. U l-aħħar waħda Meme. Meme għandha tbissima kbira, allura nistgħu ngħidu li Meme qed tħoss il-ferħ u hija ferħana. Fil-kamra fejn qegħdin Kika u Zizi jidħol Tetu. Tetu jidher vera rrabjat u tgħid x'jonfoħ bir-rabja. Għandu wiċċu aħmar nar. Tetu donnu qed ifittex xi ħaġa. Jidher li ma jistax isib x'qed ifittex. X'qed tfittex Tetu? Tetu qed jgħidilhom li qed ifittex il-kostum tad-dinożawru, il-kostum favorit tiegħu. Jgħidilhom ukoll li l-kostum ma sabux fejn iħallih is-soltu. Fejn mar il-kostum tad-dinożawru? Xi ħadd miss il-kostum ta' Tetu? Il-kostum ta' Tetu sparixxa bil-fors li xi ħadd ħadulu. U Tetu għalhekk irrabjat ħafna. Kemm nirrabja meta xi ħadd imisli xi ħaġa jew joħodli xi ġugarell. Tetu xejn ma ħadha tajjeb li ma jistax isib il-kostum favorit tiegħu. Vera rrabjat. Inti kif tkun meta tirrabja? Jiena meta nirrabja, wiċċi jsir serju ħafna. U nħoss ġismi qisu jixtieq jgħajjat jew iħabbat saqajh u ġo fija nħoss bħal narek li jixtieq joħroġ. Xi kultant l-emozzjoni tar-rabja toħroġ bħal kulur aħmar. Għalhekk meta nirrabjaw ikollna wiċċna aħmar nar bħal Tetu, wiċċu aħmar nar bir-rabja, rajtuh? Imma żomm daqsxejn. Meta ngħidu beda jiħmar, dik ma tfissirx l-istess ħaġa hux. Ngħidu beda jiħmar għal meta persuna tibda tistħi. Meta tistħi tibda tħossok qisek trid tinħeba jew ma trid tkellem il-ħadd, speċjalment jekk ikun hemm nies ġodda madwarek, qisu bħal meta tiġi xi ħabiba ġdida l-iskola u inti tibqa' naqra kwieta hekk jew meta xi ħadd jgħidlek biex tkanta u inti tbaxxi rasek għax tibda tistħi u wiċċek jibda jiħmar. Ġieli wkoll nistħu għax forsi nkunu għamilna xi ħaġa naqra ħażina u ninqabdu u nibdew nistħu xi naqra u x'vera u wara jibda jeħmarilna wiċċna mbagħad. Mela, wiċċ aħmar nar għal meta nkunu rrabjati u jeħmar li wiċċi meta nkun qed nistħi. Il-laħwa kemm nistgħu nużaw il-kuluri b'modi differenti għall-emozzjonijiet għax tassew. Kika, Zizi u Tetu għaddejjin ifittxu l-kostum tad-dinożawru. Zizi tfittex f'dan il-kaxxun. Tetu qed ifittex ġod il-kaxxa. U Kika qed tiċċekkja u x'qiegħed qalb il-ġugarelli. Wara l-bib
donnu hemm xi ħadd. Dak minu? Dak Gigi! Tetu qed jiddispjaċih ħafna li ma jistax isib il-kustum. Issa r-rabja qed iddur fid-dwejjaq. Filli kien irrabjat u issa għandu d-dwejjaq. Gigi jidħol fil-kamra ħdejn it-tlet ħbieb tiegħu. Gigi joħroġ basket minn wara daru u jurih lil sħabu. F'daqqa waħda, Tetu min imdejjaq jerġa' jsir irrabjat. Dak tiegħi! Jibda jgħajjat Tetu. Gigi ħal kustum ta' Tetu mingħajr ma qallu. Mhux ta' b'xejn jinsab irrabjat? Zizi qed tgħid lil Gigi li mhux sew nieħdu affarijiet ta' ħadd ieħor mingħajr permess. Tgħid Gigi ser jiddispjaċiha li jagħmel, se jiskuża ruħu. U tgħid Tetu se jaħfirlu lil Gigi u jerġgħu jagħmlu ħbieb. Imdejjaq. Irrabjat. Ferħan. Mistħi. X'biċċa din illum fir-razzetta Zizi? Gigi qabad u ħal kostum ta' Tetu bla ma qallu. Imma mhux sewx vera ħbieb. Mbagħad minħabba fek, Tetu vera kien irrabjat. Xi kultant aħna lkoll nirrabjaw, imma bħalma għamel Tetu nistgħu nieqfu ftit, nieħdu n-nifs, nitkellmu ma' ħbiebna u nikkalmaw. Jien issa ħanħallikom ħammur nara daqsxejn kif se jibqgħu Tetu u Gigi. Narakom tfal. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi